Il-ħat fil-ħodu fil-konka katedral ta' Sanġuan saret ċelebrazzjoni favur il-ħajja umana mil-konċepiment ċelebrazzjoni li għalija kienem prezenti il-president Giorgi Vella u s-sinjura Mirjam Vella. Il-molta Unborn Child Platform t 25 sena ilu u sena wara l-ohra dan il-movument kompla jahdem sabiex jippromovi r rispet lejn id-dinjita u drittijiet ta' tarbija li tkun seti twilet. Waqt l-omelija li s-of ta' Malta Gjosef Galja Kurmi li etika konsistenti favur il-ħajja umana huwa għacċenna li għanna nemnu il ħajja umana iġbija ta' alla anka meta tkun fil-bidu ta' Lis l isqof ziljari u tkellem u dwar l-sfida ta' droga fejn għal reċentament xie uħut asmu droga f'dik li jħazina u dik li jħacċetta bli u għal li kaġuntek l ġenerazzjonijiet futuri li jitilaw f'dan l huwa u għasosna l-ħajja ridu niproteġu nozzu mill-ewwel moment ta' t-nissib f'kull waqt u sa' t naturali